U fi rraba post kif nistgħu ma ndaħlux il-vuċi sabiħa ta' Kjara bil-kanzunetta Idejja tnejn. Fit-tielet post Enzo Guzman, Toni Camilleri u John Bandi jinaqdu għal-kanzunetta Din Għalikom il-ħbib tiegħi. Din Għalikom il-ħbib tiegħi, dak li nafu li ma nafx, għall-ħobra was-sinjur il-minfi sakra jew bilaġġ. U għalikom il-ħbib l-oħra li moħrajn ma jitkellmux, mhux ma saġbut tista' jaħasra x'fil-politika ma jaqblux. U għalikom il-ħbib tagħna illi mokkom biss fi flus, ma tafux illi Fit-tieni posta klassifika tagħna nsibu kanzunetta bi Kliem Fera Sabiħ, kantata mill-bravu Paul George Lemajna. U l-kanzunetta jisimha Kliem. L'hemm hemm żgħar ta' Kliem mhux bejn inti jien meta nħares lejn il-mera ta' għajnejn. Ma ngħidlekx bil-Kliem iżda qalbi tħabba tkun x'imjien nersa' lejn. U fl-ewwel post insibu kanzunetta popolari ħafna u kulħadd jaf ikantaha ħadi. Kantata minn Fabrizio Faniello, Sala Harness. Sala Harness, flimkien, qalbi sala ħartar ta' żmien. Bdejna ħarħu, sibna lena u tgawdija, ġilna lina tnejn. Sala ħarwar ta' żmien. Sala Harness, flimkien, qalbi sala ħartar ta' żmien. Bdejna ħarħu, sibna lena